Għal darb'oħra artiklu fil-faċċata tat-Times of Malta spiċċa mgiddeb. Din id-darba s-suġġett kien l-Air Malta u r-reporter li kitbu huwa Ivan Camilleri li ta' spiss jikkomunika mad-Dar Ċentrali. Camilleri kiteb li l-Air Malta waqfet tmur l-ajruport ta' Frankfurt biex tpaxxi lilha l-Italja bit-tama li jingħalqu n-negozjati bejn iż-żewġ linji tal-ajru. Iżda il-bord tad-diretturi tal-Air Malta reġa' spjega d-deċiżjoni maħsuba tiegħu. Qal li huwa sigriet magħruf li din ir-rotta ma kinitx għadha sejra tajjeb. Tant li minn vjaġġ kuljum naqas għal 4 kull ġimgħa s-sajf li għadda sa minn qabel il-Kumpanija Nazzjonali bdiet tinnegozja mal-Italja. Il-bord spjega li l-ajruplani huma riżorsa li għandha limitu u għalhekk irid jintuża bl-aħjar mod u kull sajf jittieħdu deċiżjonijiet biex il-kumpanija taħtaf l-aħjar opportunità fil-mument. Fil-fatt fl-istess ħin li waqfet Frankfurt, il-linja nazzjonali tal-ajru żiedet it-titjiriet f'ajruporti oħra li kienu sejrin tajjeb, fosthom Munich. U din mhux l-uniku destinazzjoni fejn fis-sajf li ġej se jiżdiedu l-vjaġġi. Fost oħrajn hemm Brussell, Amsterdam, Vienna, Zurich, Ruma, Katania, Lyon, Pariġi, Praga u Mosca.